Is-sistema edukattiva ta' pajjiżna mhix tipproduċi ħaddiema ta' kwalità. Hekk sar il-President tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia f'intervista li kellu mal-Gazzetta llum meta ġie mistoqsi dwar l-aħħar statistika li tirrigwardja l-eżamijiet tal-O Levels fejn 20% tal-istudenti m'għaddewx minn dawn l-eżamijiet. F'din l-intervista Joe Farrugia faħħar l-istituzzjoni tal-EMCAS li kienet infetħet minn Gvern Nazzjonalista, istituzzjoni li kienet u għadha pass importanti għall-edukazzjoni u t-taħriġ tal-istudenti Maltin. Farrugia spjega kif qabel fetħet l-EMCAS kien ikun hemm studenti li jkomplu bl-istudju tagħhom fl-Università ta' Malta, iżda l-bqija tal-istudenti ma kinux ikomplu jistudjaw. B'hekk din l-istituzzjoni edukattiva servit biex min ma xtaqx ikompli bl-istudju tiegħu fl-università seta' jagħżel li jistudja u jitħarreġ f'suġġetti oħra u jkompli jtejjeb l-abiltajiet tiegħu. Joe Farrugia stqar li llum il-ġurnata l-linja vokazzjonali m'għadix titqies bħala waħda inferjuri għall-linja akademika. Iżda minkejja dan huwa nnota li s-sistema edukattiva ta' pajjiżha mhix toħloq ħaddiema li huma lesti għad-dinja tax-xogħol. Il-President tal-MEA li huwa wkoll lettur fl-Università ta' Malta stqar li sfortunatament is-sistema edukattiva li għandu bħalissa pajjiżna hija bbażata fuq kemm student jiflaħ jiftakar u jitgħallem bl-amment u jipproduċi dak li jkun studja u mhux waħda li turi kemm l-istudent huwa kapaċi jaħseb għal rasu b'mod kreattiv. Huwa jisħaq li s-sistema edukattiva kurrenti tagħmel enfasi kbira fuq il-memorja u ċertu naqqas taħsib qed inaqqas mill-kwalità tal-istudenti u eventwalment tal-ħaddiema. Farrugia jgħid li dan huwa l-oppost tal-kwalitajiet li huma meħtieġa għad-dinja tax-xogħol tal-lum il-ġurnata. Fejn min iħaddem fil-waqt li xorta waħda jfittex il-kwalifiċi tal-ħaddiema jagħti iktar importanza lil kapaċitajiet tal-individwi. Fl-intervista l-President tal-MEA insista li jeħtieġ li jkun hemm standards biex dawk li jidħlu fid-dinja tax-xogħol ikunu preparati biex isolvu il-problemi li jiltaqgħu magħhom. U wasqar li llum il-ġurnata hemm bżonn li jsir eżami tal-kuxjenza minn dawk li huma inkarigati mis-sistema edukattiva ta' pajjiżna dan sabiex jitranġaw in-nuqqasijiet li jeżistu.